Il-Ministru għal-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri ħabbar 4 skemi ta' inċentivi biex jissaħħaħ il-progress ekonomiku f'Għawdex b'enfasi fuq xogħol stabbli u setturi ta' valur miżjud. L-ewwel 2 skemi jiffukaw fuq l-impjiegi. Is-Supporting Sustainable Quality Employment Scheme issostni xogħol aktar stabbli b'kundizzjonijiet u pagi kompetittivi, filwaqt li Supporting Knowledge Based Sectors Scheme tħeġġeġ impjiegi foqsma bħal finanzi, legali u diġitali. Fost il-kriterji l-iskemi japplikaw għall-impjegi ġodda f'Għawdex iġġenerati minn Novembru tas-sena li għaddit il-qudiem u fejn l-impjegati jkunu residenti f'Għawdex. Fl-aħħar sentejn dawn iż-żewġ skemi flimkien waslu għal madwar 470,000 euro f'inċentivi. Żewġ skemi oħra jiffukaw fuq it-turiżmu. Is-Supporting Marketing Initiative Scheme tappoġġa kampanji promozzjonali diġitali u professjonali fis-settur tal-akkomodazzjoni, filwaqt li l-Promoting Gozo's Niche Tourism Market Scheme tgħin lill-operaturi jieħdu sehem fier internazzjonali tat-turiżmu biex Għawdex ikompli jiġi ppreżentat bħala destinazzjoni ta' esperjenza u jattira turiżmu ta' valur miżjud. Fl-istess waqt irrimarka li skont l-aħħar ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-ekonomija f'Għawdex kibret b'61% fl-aħħar 4 snin. Però permezz ta' dawn l-4 skemi maħniex biss ser ninċentivaw xogħol ġdid jew xogħol addizzjonali, iżda aktar minn hekk ser nkunu qegħdin ninċentivaw xogħol ta' kwalità ġewwa Għawdex stess għall-Għawxin stess. Il-Ministru Camilleri qal li dawn l-iskemi huma parti minn viżjoni ċara għal Għawdex aktar b'saħħtu sostenibbli fejn it-tkabbir ekonomiku jimxi jitfit mal-kwalità tal-ħajja tar-residenti.